In-numru ta' persuni bla xogħol f'pajjiżna naqas minn 7,639 f'Novembru li għadda għal 7,401 f'Diċembru. Fil-waqt li bejn Marzu u Diċembru 2013 in-numru ta' persuni jirreġistraw baqa' stabbli, iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li b'kuntrast bejn Diċembru 2012 u Marzu 2013 li kienu l-aħħar 90 jum taħt l-Amministrazzjoni Nazzjonalista, in-numru ta' nies fuq ir-reġistru kien żdied minn 6,811 għal 7,350. Dan ifisser żieda ta' 539 persuna, jiġifieri medja ta' 6 persuni kuljum. Iż-żieda fil-qatt taħt l-Amministrazzjoni Nazzjonalista seħħet minkejja li fl-eqqel tal-kriżi politika u l-kampanja elettorali, il-Gvern kien daħħal 710 ħaddiem ġdid mas-settur pubbliku, żieda ta' 8 persuni kuljum. Ta' min ifakkar ukoll li bejn Marzu u Diċembru tal-2008 l-ewwel 9 xhur tal-Gvern ta' qabel in-numru ta' nies jirreġistraw kien żdied 205, jiġifieri 4 darbiet aktar bir-rata reġistrata fl-istess perjodu tal-2013. Il-Gvern ġdid bil-fatti qed jirnexxielu jirrimedja s-sitwazzjoni minkejja l-attitudni negattiva tal-Oppożizzjoni fuq programmi ta' fejda li qed iniedi l-Gvern u li minkejja li l-ekonomiji internazzjonali għadhom mhux sodi kif rifless minn deċiżjoni tal-Bank Ċentrali Ewropew li naqqas ir-rati tal-imax f'Novembru li għadda. U għalhekk li matul l-ewwel xhur ta' dan il-Gvern pajjiżna ra żieda fin-numru ta' nies jaħdmu. Il-figuri tal-Labour Force Survey juru żieda ta' 5,300 impjieg li hija rata ta' tkabbir doppju fuq dik reġistrata fl-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Il-maġġoranza tal-impjiegi li żdiedu kienu f'xogħlijiet full-time u mhux part-time bħalma ġara s-sena ta' qabel. Barra minn hekk skont il-Eurostat pajjiżna llum għandu r-raba l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea, titjib mill-5 l-inqas rata li kellna f'Marzu 2013 meta bdiet din il-leġislatura. Ir-rata tal-qatt fost iż-żgħażagħ li għall-amministrazzjoni preċedenti kienet aktar minn 14% bdiet tonqos issa wkoll. Fix-xhur li ġejjin il-Gvern se jkompli jwettaq miżuri ġodda biex is-suq tax-xogħol jingħata spinta ikbar u l-ħaddiema jkollhom opportunitajiet aħjar.